Waħda mill-affarijiet li idarsu fil-kelma mqazza talla. Idarsu għaliex ħabba l-mentalità modernistika u l-femminizmu kultant sfrenat li huwa moda llum il-ġurnata rigward ir-rwol tan-nisa partikolarment fil-Knisja. X'pożizzjoni tagħti l-Bibbja lin-nisa. Forsi tgħiduli għalfejn ħan nitkellmu fuq dan is-suġġett meta għandna udjenza mħalta. U tajjeb illi l-kol kemm aħna nkunu nafu x'inhu postna. U l-irġiel kun jafu n-nisa x'inhu mistenni minnhom sabiex iva f'kooperazzjoni u f'unità bejnietna nilħqu lan talla u attwalment ingawdu dik il-ħajja abbundanti sew aħna rġiel jew nisa li Alla tagħna permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu. Qed nirreferi għal pass bħal l-ewwel ittra lil Timotju ma nippermettix li l-mara tgħallem jew teżerċita awtorità fuq ir-raġel aktarx għandha tkun bikwieta. L-idea hi li speċi allura l-mara hija maksa nżommuha ċiċċibeqqi m'għandix rwol attiv fil-Knisja x'hemm minn dan. Ħajdilkom il-bidu illi kull fejn daħlet l-Iskrittura mqazza, kull fejn infirex il-Kristjaneżmu bla ebda falliment. Kullimkien aqra l-istorja u tkun taf. Kull fejn daħlet il-Bibbja, id-dinjità tal-mara sparat il-fuq. Il-mara li s-soltu kienet xejn aħjar minn skjava, xejn aħjar minn biċċa proprjetà f'ħafna kulturi fejn saret l-evangelizzazzjoni u l-Vanġelu ġie mill-qoħ il-mara ħadet l-unur tagħha li l-Iskrittura tagħtiha. L-Iskrittura tagħtiha. U allura jiena nissuspetta li hemm komplott minn ħafna nies li qed jippruvaw jixu l-ikraħ fuq il-Bibbja bħalli kieku li l-mara ma ttiex il-post xieraq tagħha. Pereżempju Pawlu l-istess Apostlu Pawlu fitra oħra darba jgħid bħal fil-knejjes kollha tal-qaddisin in-nisa għandhom jibqgħu siekta fil-knejjes, m'għandhomx permess jitkellmu iżda għandhom ikunu sottomessi bħalma appuntu tgħid il-liġi. Jekk iridu jitgħallmu xi ħaġa għandhom jistaqsu żwieġhom stess id-dar għax hu għajb huwa mistħija għall-mara li titkellem fil-Knisja. U nafu iva li matul il-żminijiet xi wħud illi fehmu dak-diskors ħażin literalment il-mara kienet tidħol fil-Knisja u fil-bini kif fehmuha huma u sakemm qiegħda taħt dak is-saqaf ma tistax titkellem. Bħalli kieku tagħmel biċċa tejp ma' ħalqa u toqgħod assolutament siekta. Infatti l-aġenda ħelwa, l-aġenda fittizja ġifieri mhux vera ġrat imma hemm storja dwar San Bernardu fil-Medjuevu illi dana kien jivvjaġġa minn knisja l-oħra u darba daħal fil-knisja kbira ta' Spira fil-Ġermanja u dak il-ċerimonji kollha u dak il-purċissjoni kollha u kif daħal fuq il-xellu kien hemm l-istatu tal-Madonna li kelmitu u qaltlu l-odwa tajba Bernardu. U dak b'seret kollha dar fuqha u għalha b'rispett kollu Sinjura. In-nisa ma jistgħux jitkellmu fil-Knisja. Dik il-mentalità ultra konservattiva illi appuntu hija komika. Ċertament Alla. Permezz Apostlu Pawlu mhux qed jgħid illi l-mara għandha tkun passiva u ma tagħmel xejn. Ngħidilkom minn issa li qed jgħid l-Apostlu Pawlu hawnhekk huwa proprjament biex il-mara issib il-post tagħha. Issib il-post tagħha, il-post sabiħ u għadat li Alla ta' li tkun sottomessa għal-raġel. Mingħajr ma huwa implikat illi hija allura taħt ir-raġel jew inferjuri għar-raġel. Biex nifhmu dan irridu nieħdu overview, irridu naraw l-Iskrittura kollha mill-bidu x'tajt dwar il-mara. X'tajt dwar il-mara? Kif tippreżenta il-mara l-Iskrittura? Bil-bidu il-Bibbja tiddikjara apertament li il-mara daqs ir-raġel u bħal raġel hija magħmula fi xbija tagħha. Hawnhekk għandna dikjarazzjoni fundamentali.
illi mill-ewwel ippoġġina fit-triq tajba, mill-ewwel tnekkilna kull dubju. Alla meta fil-bidu ħalaq is-sewtu l-art u l-bniedem, difatti qal ħanamlu l-bniedem fuq ix-xbija tagħna u fuq suritna u ħajkollhom ħakma fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru, u Alla ħlaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Fuq ix-xbija tal-Alla ħalqu. Raġel u mara ħalaqhom. Dak il-Bibja seħħ il-bniedem li huwa kompost minn irġiel u nisa, Alla ħalaqhom fuq ix-xbija tiegħu. Il-mara ċertament mhijiex inferjuri, mhijiex inqas mill-raġel, Alla żejjina bin-natura umana bħal raġel u daqs ir-raġel. Hija differenti minnu fl-apparenza fil-make-up bioloġiku tagħha, ma appuntu Alla hekk irid illi l-mara taqdi funzjoni bioloġika u rwol differenti mir-raġel sabiex it-tnejn jikkumplementaw il-xulxin, sabiex it-tnejn jimlew il-vojt ta' xulxin. Fatti meta Alla ra li Adam kien waħdu qal mhux sewwa il-raġel ikun waħdu, jiena noħloqlu nagħmillu kumpanna li taqbel għal miegħu, li tikkorrispondi għal miegħu. Tajjeb allura iva fil-waqt li l-mara jiddefendi mir-raġel, però għandha l-istess dinjità quddiem Alla. Aktar minn hekk in-nisa mal-irġiel huma ugwali fil-fitwa. Kristu ma mietx għall-irġiel biss, ċertament Kristu miet għal sezzjonijiet kollha tal-soċjetà u għall-mara, il-mara bħal raġel it-tnejn jaqsmu ugwalment l-istess salvazzjoni. It-tnejn għandhom l-istess maghfra mingħand Alla. Pawlu infatti jgħid, l-istess Pawlu li kiteb dan id-diskors li kwotajt fil-bidu, jgħid m'hemmx la ludi u lanqas Grek, m'hemmx la l-sir u lanqas liberu, m'hemmx la maskil u lanqas femminil, għax intom il-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Ġifieri ma nistaġibx kif iva fejn daħal it-tagħlim tal-Iskrittura fid-diversi pajjiżi matul iż-żminijiet il-mara ingħatat il-post xieraq tagħha u ma baqgħetx mafġa u abbużata u kkalpestata mill-irġiel. Il-mara tgawdi l-istess, hemm id-distinzjoni hemmhekk qiegħda, però fi Kristu Ġesu maskil u femminil, raġel u mara it-tnejn jingħataw merħba huma milquwa quddiem Alla. Araw bliema ħsieb rivoluzzjonari kolli ngħid. L-Apostlu Pietru meta ikellem lill-irġiel li huma Kristjani jgħidulhom intom ukoll irġiel amru bil-għaqal man-nisa tagħkom billi tagħtuhom ġieħ. Ma għandkomx forsi idea dat diskors kemm kien rivoluzzjonarju qal meta nkiteb. Meta l-mara illi ma kienx baqgħet tibqa' toġob lir-raġel kien ikeċċija, jarmiha l barra, jiddivorzja, amru bil-għaqal man-nisa tagħkom billi tagħtuhom unur, tagħtuhom ġieħ, għax għandhom ġieħ mingħand Alla. Bħala dawk li huma l-aktar dgħajfa, l-mara li hija femminili, hija aktar delikata min natura tagħha, dak huwa l-ġimiel tagħha, ikonna ngħidu, dak huwa dik hija sbuħija tagħha, li hija femminili. U Pietru jkompli jgħid bħala werrieta magħkom tal-grazzja tal-ħajja. Il-mara u r-raġel huma co-heirs. Werrieta flimkien, mhux waħda inqas mill-oħra. Għal darb'oħra dana mela jenna biex aħna nifhmu eżattament Alla kif jikkonsidra lill-mara. Aktar minn hekk, fil-Knisja, il-Knisja li hija komposta minn żgħar u kbar, nies minn kull kultura u nazzjon, ma wkoll minn taħlita ta' irġiel u nisa. In-nisa mal-irġiel għandhom huma mogħtija doni mingħand l-Ispiritu Santu biex iħaddmuhom fil-Knisja. Ja xi ħaġa ovvja jaqra l-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 12 fejn jingħad l-Ispiritu Santu skont id-deċiżjoni tiegħu, skont kif irid hu jagħti għotjiet lil kull membru fil-Knisja. Il-mara għandha tkun biżla u impenjata daqs ir-raġel sabiex tħaddem, teżerċita dawk
id-doni dawk l-lotjiet ta' qadi, ta' tagħlim kif se naraw bħal raġel. Però skont ir-rwol illi ta' Alla, mhux illi teċċiedi, mhux illi taqbes il-linji li ta' Alla tagħna, linji gwida għall-irġiel u n-nisa, għal kulħadd. U jridu noqogħdu attenti illi ma naqbżux dawk il-linji jew ma noqogħdux lura tantu hekk illi Alla jagħtina il-talent sabiex inħadmuh, sabiex ninnegozjaw bih u nżommuh moħbi f'maktur. L-estremi huma kollha żbaljati. Meta infatti Joel fl-antik ħabbar minn qabel il-miġġa tal-Ispiritu Santu f'Pentekoste u qal kif Alla kien se jżejjel lin-niesu bil-diversi doni, tajjeb, jinkludi ċertament lin-nisa. L-Apostolu Petru jikkwota lil Joel f'Pentekoste u jgħid propjament hekk ara. Jiġri fl-aħħar jiem għal Alla li insawwab lill-Ispiritu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru s-subien u l-bniet tagħkom u jaraw iż-żgħażagħ tagħkom deriet u l-irġiel tagħkom l-irġiel xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet u fuq l-qaddejja rġiel u fuq l-qaddejja nisa tiegħi insawwab mill-Ispiritu tiegħi f'dawk il-jiem u huma iħabbru. Alla jistenna minn l-irġiel u n-nisa illi il-koll skont il-don sabiex nevanġelizzaw, sabiex inwaslu l-kelma tal-ħadd ieħor, anke n-nisa. Alla tom dan il-privileġġ tant qoli. In-nisa jistgħu jgħalmu ċertament fil-post tagħhom u jgħalmu lil dawk li Alla jgħid li għandhom jgħalmu. L-ewwel it-tieni, l-ittra lil Titu, kapitlu 2, vers 3. Pawlu jgħid li n-nisa xjuħ, n-nisa li huma aktar avvanzati fl-età, għandhom jagħmlu l-istess ħaġa, jġibu ruħhom kif jixraq lid-dusija, mhux kalunjaturi, jekk ħajużaw il-sienhom mhux biex jimmalafamaw il-ħadd ieħor, imma mhux mogħtijin għal ħafna nbit, imma għalliema ta' ħwejjeġ tajba. Alla jrid in-nisa, speċjalment dawk li għandhom esperjenza fil-fidi, dawk li ma ilhom dixxipli ta' Ġesu, sabiex jgħalmu ħwejjeġ tajba, biex jgħalmu lin-nisa żgħażagħ ikunu meqjusin, ħobbu żwieġhom u lil uliedhom. Alla jistenna lill-mara li tgħallmet sabiex tgħallem lil-nisa żgħażagħ li forsi għadhom jibdew il-ħajja taż-żwieġ m'għandhomx dik l-esperjenza sabiex jgħalmuhom iħobbu lil żwieġhom u lil uliedhom hemm jassejħa għolja tal-mara illi titrenja l-ulieda fil-qdusija, jkunu bil-għaqal, safja, jieħdu ħsieb id-dar, tajbin, jisimgħu minn żwieġhom biex ma jsirx ħalf bil-kelma tal-Alla. Naraw li l-mara ċertament għandha r-rwol importanti u jekk ikollna naraw matul l-istorja Alla kif oġbu jinqeda bin-nisa bħal l-irġiel sabiex iwetta il-għan tiegħu. Alla bierek permezz tan-nisa f'diversi ministeri. U fornihom jagħmilhom kapaċi sabiex jaqdu lil ħadd ieħor. Morru fl-Antik Net u naraw lil Mirjam pereżempju. Oħt Mose wara li Alla fdihom mill-Eġittu qasmu l-Baħar l-Aħmar u eret l-armata tal-Farawni. Mirjam spontanjament qabdet l-istrument tal-għana u mexxiet lin-nisa sabiex jgħannu tifħir l-mulej. Esodu kapitlu 15. Aktar tard Debora waħda mill-imħalfin fi żmien wara Ġoswe. Debora il-mara illi prattikament kienet tmexxi bil-pajjiż. Forsi mhux waħedha għaliex diversi mħalfin kienu jgħixu fl-istess żmien, però dwar Debora l-iskrittura tgħid Debora mara profeta Mart Lafidot kienet tagħmel ħaq minn Iżrael dak iż-żmien.
U hi kienet toqgħod bil-qiegħda taħt it-tamra ta' Debora bejn Rama u Betel f'art l-għoljiet ta' Efraim. U Wled Iżrael kienu jitilgħu għandha għal ġustizzja. Jmorru għandha sabiex tagħmel ħaq ta' deċiżjonijiet ta' qrati araw ir-responsabilità kbira mogħtija lil din il-mara. Aktar tard, forsi qatt ma smajtu bija Hulda l-profetessa li kienet tgħix fi żmien ikra ħafna, fis-sens li il-pajjiż kien l-Iżraeliti kienu marru wara allat folots fl-idolatrija u fi żmienha Ġosija is-sultan l-aktar twajjeb illi qatt kellu Iżrael. Però laħaq sultan meta kien għadu ċkejken, kien għadu tifel żgħir u fi żmienu instabet l-iskrittura fit-tempju. Tgħidli x'ġifieri. In-nies ma kinux jafu bl-iskrittura, tant kienu telquha, tant kienu abbandunawha, tant kienu traskurawha. U tant qed jagħmel affarijiet. Illi meta nstabet il-kopja tal-iskrittura u ħaduha quddiem is-sultan Ġosija, bagħathom għand Hulda sabiex tgħidilhom x'għandhom jagħmlu. Hulda il-profetessa, mara illi kienet tgħix fi żmien kritiku sabiex tagħti direzzjoni u gwida skont kif abbadalla lil poplu li kien żvijat. Hilkija u dawk li kienu magħżulin mis-sultan marru għand Hulda l-profetessa mart Salum u weġbithom hekk jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael, għejdu lir-raġel li bagħtkom għandi, ċoħe lis-sultan. Hekk jgħid il-mulej, ara se nġib ħsara fuq dal-post. U tkompli tgħidilhom il-għan tal-Alla, l-ħsieb tal-Alla għal dik il-ġenerazzjoni. Alla kapaċi juża mara illi anke jekk naraw il-missjonarji matul iż-żminijiet, il-nisa kemm ċertament involvew ruhom sabiex anke titwetta il-kummissjoni l-kbira u ċoħe li nilħqu l-ġnus kollha bil-kelma tal-Evanġelju. Anke Ġesu meta kien għadu tarbija infatti u Marija ħadittu fit-tempju li ltaqgħu ma' mara illi Luqa jagħtina ritratt ċkejken tagħha però mimli sinifikat. Anna il-profetessa. Luqa 2 vers 36. Kien hemm waħda Anna, profeta mara bint Fanuel tat-tribu ta' Aser, li kienet imdaħla fi żmien wies u kienet għexet 7 snin ma' żewġa minn ġbubita u kienet armla ta' 84 sena. Immaġinaw mara akka imdaħla fi żmien 84 sena, araw kemm hija mara impressjonanti din. Illi kienet taqdi lill-Alla lejl u nar bis-sawm u t-talb. Mara dedikata għal Alla, titlob lill-Alla, titlob għal ġensa u waslet dak il-ħin u bdiet tfaħħar ukoll Alla u tkellmet fuqu, ġifieri fuq Ġesu, ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Din il-mara illi kienet ovvjament xieħa, però rat l-opportunità u ħatfet l-okkażjoni biex tkellem lin-nies li kellhom it-tama tal-fidwa u tgħidilhom illi s-Salvatur issa kien fosthom. Il-rwol importanti illi Alla kapaċi jagħti lil-mara u allura lilek mara int min int illi għaraft is-sejħa ta' Ġesu Kristu Alla għandu ċertament rwol importanti u kruċjali għalik. Sta għalik illi inti taraf x'inhu dak ir-rwol biex twettqu sewwa. Bħalma għamlet ukoll Priskila ma' żewġa Akwila illi kienu ħbieb ta' Pawlu u kienu jaħdmu t-tinet flimkien sabiex jittubbaw xi jieklu. Luqa jagħtina wkoll ħiel ċkejken dwar din il-mara eċċezzjonali. U ngħid li hija eċċezzjonali għaliex prattikament kienet mara tad-dar, mara miż-żewġa, illi darba semat lill-predikatur famuż Apollo li kienet jgħallem, però indunaw li kellu xi ħaġa nieqsa. Kellu tagħlim u kien kapaċi, però il-messaġġ kien għadu ma femux kompletament. Jgħidilna Luqa dwar din
Priskila jisimgħu. Atti 21 vers 8. Atti 18, skużawni, 18 vers 26. Jgħidilna u qabad jitkellem bla biża fis-sinagoga u meta Priskila u Akwila semgħuh, ħaduh għandhom u fissrulu aktar bir-reqqa it-triq ta' Alla. Ma kienx biss Akwila, imma huma t-tnejn bħala koppja li għandhom it-tnejn interess fis-saltna ta' Alla, fehmuh aktar fid-dettall, aktar bi preċiżjoni il-kelma ta' Alla. Ma għaditx lura rat li kienet responsabilità tagħha fejn tara x'nuqqas illi timliħ dak in-nuqqas. Kif għandu jkun ukoll fostna llum il-ġurnata. Aktar tard niltaqgħu ma' 7 xebbiet li kienu ulied Filippu, wieħed mis-7 djakni, illi Luqa jgħidilna dawn kienu profetessi, kienu jipprofetizzaw, kienu jwasslu l-kelma ta' Alla. Forsi xejn stramba għalina, iva, il-mara bħal raġel kapaċi twassal l-kelma ta' Alla. Aħna li il-qajna l-Evanġelju nisa u rġiel u minn dak li aħna rċivejna Alla jistenna li jkoll ngħadduh lil ħadd ieħor. Meta tgħid tipprofetizza u ċoj tipproklama dik li hija r-rieda ta' Alla. Hija wkoll fil-responsabbiltà tan-nisa. Mhux biss fit-tagħlim imma wkoll fil-qadi. Il-qadi huwa sabiħ. Huwa sabiħ għaliex is-Salvatur tagħna stess meta ġie fostna jgħid li jiena ma ġejtx biex inkun moqdi ma biex naqdi. Fatti narawh meta ħareġ jippriedka u jfejja u jaqdi ma' kullum kien. Ma' kullum kien. In-nisa wkoll għandhom jaqdu. Luqa 8. Immaġinaw il-Ġesu u lill-apostli tiegħu illi kellhom dal-mistew itinerarju jmorru minn belt għall-oħra u jipritkaw u Ġesu qed jagħmel mirakli u qegħdin jgħixu prattikament. Kif qed jgħixu? Qatt saqsejtu min kien jaħslhom il-ħwejjeġ, min kien isajrilhom, min kien jħossibhom. L-irġiel weħidhom ma tantx jagħmlu xogħol tajjeb ta' tindif u affarijiet hekk. Luqa 8 għandna risposta u ġara wara illi Ġesu mar f'kull belt u raħal xandar u jniedi l-bxara sabiħa tas-saltna ta' Alla u miegħu kellu 12. U xi nisa? Li kienu fejqa minn spirit ħżiena u mardijiet, Marija jgħidula l-Madalena, li minna kienu ħarġu 7 demonji u Ġwanna Martuża li kien jħossib id-dar ta' Erod u Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaħsbu għalih minn ġidhom. Qed taraw l-istampa? Ġesu għaddej jaqdi, però fl-istess ħin bħala bniedem kellu bżonn jaqdih. Għandna din ix-xibka ta' nies li qed jaħdmu flimkien sabiex titwettaq ir-rieda ta' Alla. Ġesu qed ixandar is-saltna ta' Alla, qed jagħmel mirakli għal ġid ta' ħadd ieħor qatt m'għamel miraklu għall-avvanz tiegħu innifsu. Ix-xitan darba suġġerilu biex jagħmel hekk, jgħid tal-ġebel isir ħobs tant bil-ġuħ. Mirakli għal ġid ta' ħadd ieħor qatt għalih innifsu. Imma għandu l-bżonnijiet tiegħu min kien jagħdih in-nisa. In-nisa li impenjaw ruhom tant, raw il-ħtieġa u kienu jivvjaġġaw miegħu u jaħsbu għalih u jindukraw, jieħdu ħsiebu għal ikel, tisjir, fejn jorqod bil-lejl, min ħajjaħsu l-ħwejjeġ tal-affarijiet kollha. In-neċessitajiet prattiċi tal-ħajja. Dawn in-nisa illi kienu jaħsbu għalih minn ġidhom. Stampa sabiħa ħafna. Illi hija stampa kompluta sabiex ta' bilħaq is-saltna ta' Alla tibqa' tavvanza. Huwa sinifikanti wkoll kif f'kultura patriarkali bħalma kienu l-Lut. Il-Lut kellhom dik l-idea l-raġel u kollox idur mar-raġel. F'dik il-kultura patriarkali Ġesu ta' bilħaq għażel 12 l-apostlu. U mhux għaġeb il għaliex Alla jrid li l-mexxejja fil-Knisja jkunu rġiel. Issa naraw il-għala. Imma
F'dik il-kultura Ġesu għażel lill-mara biex tkun l-ewwel xhieda, l-ewwel bniedma biex taraħ xuxtat mill-mewt. Il-Marija il-Maddalena. Mark 16 vers 9 jgħidilna meta Ġesu qam minn bell-imwiet der l-ewwel lil Marija il-Maddalena. Il-privileġġ kbir hija xi ħaġa tremenda illi Ġesu seta' der lil Pietru jew lil xi ħadd mill-apostli lil-mara. Il-mara li kienet reċipjent tal-grazzja tiegħu, illi Ġesu ħelisa, illibera mill-ħakma tad-dlam u kienet illi marret ipproklamat rajt lil-mulej, il-mulej ta' bilħaq ir-xoxta. U allura ħanerġgħu lura għal dawn iż-żewġ passi tal-Apostlu Pawlu fejn jgħid illi n-nisa għandhom ikunu siekta fil-Knisja. Hemm dibattitu, ċertament. Hemm dibattitu, però ċertament Pawlu mhux qed jgħid illi n-nisa għandhom jorbtu idejhom jieħdu back seat bħalli kieku ma jistgħu jagħmlu xejn u huma msejħa li jagħmlu xejn. Ċertament mhux hekk. Fatti l-istess Apostlu Pawlu b'band oħra jgħid illi il-mara hija xi ħaġa aċċettata u milquha illi tipprofetizza u titlob fil-Knisja. Kif infatti tagħmlu diversi minnkom. Il-mara għandha sem attiv biex tirċievi kif ukoll biex tagħti minn dak illi jagħti Alla. Apostlu Pawlu li kiteb dak id-diskors ukoll ma eżitax ma qatx lura milli ikollu miegħu fit-tim tiegħu biex ngħidulu hekk. Nisa li kienu jgħinuh. Meta kien Filippi pereżempju, fil-belt ta' Filippi, kellu żewġ nisa, ma tantx nafu dwarhom, Evodja u Sintike, li għenuh b'mod attiv sabiex ixandar l-Evanġelju. Issa kif u x'fatta, Pawlu jgħid hekk ara. Neżorta lill-Evodja u neżorta lil Sintike, ġifieri ninkoraġġihom, nagħmluhom il-qalb sabiex jaqblu flimkien fis-sit. Iva nirrikjesta wkoll lilek kollega awtentiku, assistihom il dawn in-nisa li kkumbattew miegħi fil-kawża tal-Evanġelju. Ikkumbattew hija kelma qawwija. Hija kelma qawwija, hija kelma li dawn in-nisa ħadu rwol attiv mal-Apostlu Pawlu. Pawlu kellu pjaċir bihom illi jgħinuh, illi assistuh fil-xandir tal-Evanġelju. Pawlu meta kiteb l-ittri tiegħu b'xi mod jew hekk kien iwassalhom lill-knejjes illi bagħthom jew il-persuni bħal Timotju, Titu jew Filemon. Tajjeb. Meta kiteb l-itwal u l-aqwa ittra tiegħu, l-ittra lir-Rumani, u Pawlu kien f'Korintu dakinhar, kellu bżonn li dik l-ittra iwassala Ruma. Pustier ma kienx hemm, rrid jinserta xi ħadd illi sejjer Ruma dakinhar. U Pawlu inkariga din-littra li hija l-opus magnum tiegħu, il-kapulavur tiegħu, waħda mill-kotba l-aktar importanti fil-Bibja kollha, fidejn min ta' biex twassala Ruma, fidejn Febe, mara li kienet għaddejja fil-Knisja ta' Kenkre, belt qrib Korintu, probabbilment sar jaf li kellha bżonn tmur Ruma, issiefer l Ruma, u nista' nimmaġina l Febe illi ħadet f'idejha din l-ittra, forsi poġġita f'ħobba taħt il-mantell, u nimmaġina wkoll waqt il-vjaġġ indenjati li taqra l-ittra, l-ewwel qarrejja tal-ittra lir-Rumani. Mara li Pawlu qabbada b'xogħol importanti biex twassala Ruma għal gwida u l-istruzzjoni ta' dawk l-aħwa fil-belt kapitali tal-Imperu. Forsi tgħiduli daqshekk le, jiena nara illi fil-providenza tal-Alla. Alla qed jinseċ l-istorja u qed jagħti rwol partikolari sa jekk huwa żej jew kbir, pubbliku jew privat, jidher jew ma jidirx, dak ir-rwol għarfu li ġej minn Alla. Aħtfu, wettqu. Palma Pawlu qal lill-arkippu. Għajdu l-arkippu fittex illi twetta il-ministeru li tak il-mulej. Fittex li tagħmlu sewwa.
Alla qed jgħid dik il-ħaġa ċertament lil kulħadd. Apostlu Pawlu ma kienx kif ipenġuh ħafna illum masochista u kontra n-nisa u ma jaħmilhomx u infatti baqa' mhux miżżewweġ għax ma kienx jaħmilhom in-nisa xemm minn dan. Xemm minn dan. Jekk xejn huwa l-istess Apostlu Pawlu illi l-irġiel jgħidulhom irġiel ħobbu n-nisa tagħkom bħalma Kristu ħabb lill-Knisja. Liema ignorant jista' jasal biex jgħid li Pawlu kien kontra n-nisa jew rrid iżommhom taħt sebgħu meta qed jordna lill-irġiel li għandhom iħobbu lin-nisa tagħhom kemm daqskemm Kristu ħabb lill-Knisja. Inkredibbli! Inkredibbli! L-unur l-Iskrittura mogħtija b'ispirazzjoni minn Alla tagħti lin-nisa. Le, Pawlu infatti kien japprezza ħafna lin-nisa. Fl-ittra lir-Ruman infatti jgħid selluli għal Priska u Aquila, iltqajna magħhom diġà, il-kollaboraturi miegħi fi Kristu Ġesu. Għal darb'oħra qed jgħid il-koppja flimkien kienu kollaboraturi, kienu jistinkaw miegħu fl-Evanġelju li għal ħajti azzardaw onhom stess. Mhux jien biss ninsab grat lihom, imma wkoll il-knejjes kollha tal-Ġentili. F'dik l-istess tislijiet li għandu fl-ħatar tar-Rumani. Iselli għal waħda Marija ma nafux min kienet, li tħabtet ħafna għall-aħwa f'Ruma jgħid Pawlu. Japprezza x-xogħol tagħha. Jibgħat iselli wkoll għal Trufajna u Trufosa, ma nafux min huma, nisa li jitħabtu għatih fis-sit. Sellu għal Persi l-maħbuba. Kif Pawlu ma kienx jaħmelhom in-nisa? Persi, mara, qed jgħidha il-maħbuba li f'ħafna ħwejjeġ tħabtet wisq fis-sit. Sellu għal Rufu l-magħżul fis-sit u għall-om tiegħu u tiegħi. Rufu kelluhom ovvjament u probabbilment Pawlu b'xi mod jew ieħor xi darba oħra Om Rufu ħadet ħsieb il-Pawlu bħalli kieku binha. Kemm sabiħa? Kemm sabiħa meta naraw illi Alla qiegħed jiġbor knisja iffurmata minn nisa u irġiel illi kollha għandhom sem x'jagħtu. U dak is-sem ċertament Ġesu qal illi jekk wieħed jagħti tazzilma kiesħa, il-wieħed minn dawn iż-żgħar ċertament ma jitlifx il-premju tiegħu. Ħadd minna m'għandu jarmilu nnifsu u jgħid bħalli kieku huwa insinifikanti. Alla tak post, tak rwol fil-ġisem ta' Kristu sabiex jiffunzjona tajjeb għal ġid ta' kulħadd. Mela, meta nifhmuhom fil-kuntest dak li qal Pawlu illi n-nisa għandhom ikunu siekta fil-Knisja. Jekk tarahom sewwa, Pawlu qiegħed jimmira biex iwassal messaġġ wieħed. Irid jgħid mhux qed jinnega, mhux qiegħed jiġħad il-rwol tan-nisa jew il-Ministeru tan-nisa, imma qed jillimita l-awtorità tagħhom. Issa biħa hija din. Jekk Pawlu qed jillimita l-awtorità, lil mara jgħidilha sa hawnhekk għandek tasal. Taqbis l-awtorità tar-raġel, ir-raġel ukoll ma jistax jaqbes l-awtorità tiegħu. Jiġifieri kulħadd, raġel u mara, għandu ċertu limiti. Alla poġġina ċerta limiti li f'dawk il-limiti kapaċi nkunu liberi biex naqdu r-rieda kollha t'Alla. Jiġifieri, jekk Alla jsejħilna biex nkunu nies ta' mħabba, ta' paċenzja, ta' fedeltà, ta' tjieba, ta' umiltà, tajjeb, Pawlu jgħid kontra dawn l-affarijiet m'hemmx liġi. Inti għandek il-libertà kollha biex taqdil il-mulej fil-ambitu, fiċ-ċirkonferenza illi Alla tak. Issa bħala nisa, in-nisa f'liema sens għandhom jibqgħu siekta fis-sens illi ma jistgħux jaqbżu l-awtorità tar-raġel. Ċertament, fil-Knisja pereżempju il-mara m'għandix tgħallem bħalli kieku hi l-għalliema jew waħda mill-presbiteri fil-Knisja. Alla iddeċida mill-ordni tal-ħolqien il-fatt li Alla ħalaq l-Adam l-ewwel imbagħad lil mara
ħalaq il-mara għar-raġel Alla ma jridx illi fil-Knisja ikun hemm mexxejja nisa. Jekk wieħed huwa dispost illi jirribella kontra din id-deċiżjoni tagħha, mhux kontra bniedem qed tirribella. Alla għandu dritt illi il-familja tiegħu jordna jamministra kif joġob lilu. U aħna, sew aħna rġiel għandna s-sem tagħna, sew aħna nisa għandna s-sem tagħna, irridu nsibu postna. Dik l-importanti. Probabbilment li qed jiġi f'Korintu, qed in-nisa li kienu minn għalihom emanċipati kienu qegħdin jaqbżu kull limitu, jinterfiru, jinterrompu, u Pawlu ried ovvjament li fil-Knisja jkun hemm ċerta ordni, ċerta diċenza illi tkun ta' ġid għal kulħadd. Billi l-mara tissottometti għar-raġel ma jfissirx li hija inqas mir-raġel. Diffiċli din nifhmuha. Meta Kristu li huwa Alla liben, divin f'kull sens tal-kelma, etern daqs il-Missieru l-Ispiritu Santu. Meta Ġesu der fostna bħala għaddej, anzi bħala l-sir jgħidlek doulos. U kienu bidjenti saħansitra sal-mewt tas-salib. Meta Ġesu der fostna fl-umiljazzjoni u diskorsu kien kollu jien u l-missier li batni. Il-ħobs tiegħi u l-ikel tiegħi u għala nagħmel ir-rieda ta' missieri u ntemm ix-xogħol li tagħni. Meta Ġesu għaraf jissottometti ruħu, ipoġġu nnifsu taħt ir-rieda tal-missier, dik hija degradenti għalih jew hija l-ġmiel tiegħu. Jasbu hija l-eċċellenza, hija l-glorja ta' Kristu. Illi ġie fostna umli sabiex iwettaq jkunu l-ewwel wieħed u l-uniku wieħed taħt il-kappa ta' xemx li wettaq kompletament ir-rieda tal-missier. Dik hija d-dinjità, l-eċċellenza u l-ġmiel ta' Ġesu Kristu. Bl-istess mod, il-mara ħatidher sabiħa quddiem Alla meta dak l-ispirtu manswed, dak l-ispirtu sottomess għar-raġel taqdi lil-mulej f'dak ir-rwol illi Alla ta'. Pawlu infatti jagħmilha ċara fil-ewwel Korintin 11. L-ewwel Korintin 11 vers 9 fejn jgħid illi lanqas ir-raġel ma kien maħluq għal mara. Tafu bħali illi Alla l-ewwel ħalaq il-Adam, imbagħad ħalaq il-mara mill-ġenb ta' Adam. Imma il-mara kienet maħluqa għar-raġel minħabba fekk il-mara għandu jkollha fuq rasa sinjal tal-jett minħabba l-anġli. Madankollu fil-mulej, ir-raġel mhux mingħajr il-mara. Lanqas il-mara mingħajr ir-raġel. Pawlu qed jgħid li fil-Knisja, fil-familja tagħha, il-raġel huwa dipendenti fuq il-mara hija dipendenti fuq ir-raġel. Interdipendenza. Għandek diversi membri li qegħdin jaħdmu flimkien f'armonija, mhux f'kompetizzjoni, mhux f'rivalità, qed jaħdmu flimkien għall-avvanz tal-Knisja. Għax bħalma l-mara hi mir-raġel, għax maħluqa mir-raġel u x'vera. Hekk ukoll ir-raġel huwa mill-mara. Min dakinhar li Alla ħalaq l-ewwel koppja u din l-ewwel koppja kellhom il-tfal u t-tfal kellhom it-tfal, min dakinhar l-qudiem ir-raġel huwa mill-mara għax jitwieled mill-mara. Jitwieled mill-ġuf tal-mara u x'vera. U kollox huwa minn Alla. Araw, kemm hija sabiħa illi Alla ħalaq ir-raġel, il-mara ħalaq għar-raġel, imma mbagħad minn dakinhar quddiem ir-raġel huwa maħluq mill-mara. Tajjeb, u kollox huwa minn Alla, dan huwa l-pjan tal-Alla. Ejjew insibu postna fih. Ejjew ma kunux aktar ribellużi. Ejjew ma naħakmux mill-aġenda tal-femministi li għandhom il-femministi għandhom jifhmu jekk xejn illi Alla kien l-ewwel wieħed illi ta' dinjità lil-mara. Dinjità daqs ir-raġel, imma ta' rwol differenti. Rwol differenti mir-raġel. Huwa disunur, huwa inferjuri għar-raġel ma jistax iwellet it-tfal. Mhuwiex pjanat ir-raġel, mhuwiex magħmul biex iwellet it-tfal,
Il-mara dak huwa x-xogħol tal-mara. Ir-raġel għandu ċertu xogħol, il-mara għandu ċertu xogħol, it-tnejn iridu jagħmluh flimkien. U allura Alla ċertament qed jagħti lin-nisa kull libertà, kull l-attitudni sabiex iservuh b'entużjażmu, iservuh bil-ħeġġa, iservuh brieda tajba bħall-irġiel għall-avvanz tas-saltna tiegħu. Biss fil-Knisja Alla ma jridx illi ikun hemm mexxejja nisa. Li nisa jgħalmu lit-tfal, li nisa jgħalmu nisa jeżar minnhom, ċertament l-Iskrittura anzi tikmandah. Però il-raġel huwa ir-ras tal-mara. Tgħid li ħaġejna waqajna koppi? Le, daqshekk m'aħniex qegħdin ngħidu ir-raġel huwa r-ras tal-mara, illi r-raġel huwa ogħla jew aħjar mill-mara. Il-funzjoni hija differenti. Bħalma intom tifhmu fl-ewwel Korintin, kapitlu 11, fejn jgħid li r-raġel huwa r-ras tal-mara u r-ras tar-raġel huwa Kristu u ras Kristu Alla. Għal dal-boħra, nistaqsi, jekk ir-ras ta' Kristu huwa Alla l-missier, Kristu huwa anqas mill-missier ċertament li le. ċertament li le. Imma kif Alla Trinità qed jesegwixxi qiegħed iwetta l-pjan tas-salvazzjoni tiegħu, kien neċessarju illi Alla l-missier jibgħat il-liben u liben f'ubbidjenza għall-missier jiġi sabiex isofri l-mewt tas-salib, iva sabiex jakkwista lih innifsu poplu innumerabbli. Li Kristu umiljalu nnifsu ma jfissirx li huwa inferjuri għall-missier. Dik narġa' ngħid hija l-glorja tiegħu. Ir-raġel huwa msejjaħ biex jgħallem fil-Knisja. Però tinnutaw li l-mara jew kol msejħa biex tgħallem jerġa' fi stadju aktar kruċjali ta' kull individu. Il-mara illi tnissel fil-ġuf tagħha t-tarbija, tiffurma fiżikament fil-ġuf tagħha, twellida u tkun omma. U bħala dik il-mara tgħallimha. Turija x'inhi mħabba, turija x'inhi affezzjoni, turija differenza bejn il-ħażin u t-tajjeb. Dik il-mara li hija ħanejdu hekk il-mudell li Alla nnifsu jqabbel lil-nnifsu ma' mara. Tista' tinsa lit-tarbija tagħha, imma jien ma ninsikomx. Il-mara hija jagħtilna bħala stampa ta' persuna illi hija inkarigata minn Alla biex tifforma lill-ulieda fl-ewwel stadju ta' ħajjithom. Għajdu li intom li ma huwa l-aktar stadju kruċjali fil-ħajja ta' kull individu. Fl-ewwel 7 snin, fl-ewwel ftit snin fil-ħajja ta' kull individu qed jifforma l-karattru tiegħu. U min jagħtilu dak il-karattru, l-influenza ta' min hija tal-om. Għal darb'oħra naraw kif Alla ċertament jagħti rwol importanti lil mara biex twettqu. Sfortunatament illum il-ġurnata dak ir-rwol il-nisa qegħdin jinsewh jew qegħdin jitraskurawh. Qegħdin jiffissaw fuq karrieri u fuq affarijiet oħra, però mhumiex qegħdin iwettqu is-sejħa għolja illi tkun mhux biss bioloġikament illi wellit tarbija, imma dik it-tarbija formajta, tajta valuri. Għallimta l-biża' tal-Alla fuq kollox. Għallimta t-triq tal-Vanġelu. Alla lin-nisa iħobbhom, jirrispetthom, jagħtihom l-istess dinjità bħar-raġel. Meta Ġesu
meta waslet il-milja ta' żmien illi s-Salvatur jiġi u jagħmar fostna. Galatini 4:4 jgħidilna meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu mwieled minn mara. Qegħdin tirrealizzaw il-privileġġ kbir ta' lin-nisa illi meta Ġesu ġie fostna, is-Salvatur ġie fostna, ġie permezz ta' umana. Mara illi rabbietu, illi għalmitu, xi ħaġa tal-għaġeb. Mhux ta' bxejn illi l-Anġlu Gabriel meta ħabbrilha Alla kif kien se idaħħalha fil-pjan tiegħu. Allora nsellimlek ja favorita. Aħjar mill-mimlja bil-grazzja, il-traduzzjoni perfetta, sabiħa hija insellimlek ja iffavorita. Alla iffavorixxa lil din il-mara sabiex tkun għom il-Messija. Bħal Marija, il-mara issib il-ġmiel tagħha, issib il-milja ta' ħajjitha billi bħal Marija tajt ruħi tifraħ fil-mulej u l-ispirtu tiegħi jeżulta falla is-Salvatur tiegħi. Dik hija l-ewwel sejħa tal-mara li taraf lil Ġesu bħala il-feddej tagħha. It-tieni, il-mara ssib ir-rwol eċċellenti tagħha billi bħal Marija wkoll, bħal Marija lin-nies tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. Illi tkun bħal irġiel pointer illi tipponta lin-nies lejn Ġesu Kristu. Fuq kollox, bħal Marija wkoll. Intom in-nisa u aħna magħkom kapaċi ngħidu li nsibu it-twettieq tal-ħajja tagħna billi meta Alla jgħidilna x'għandu għalina u x'ridna nagħmlu. Ir-rispons tagħna jkun wieħed ta' ubbidjenza. Ħajsir minni skont kemmtek. Mhux skont l-aġenda tal-femministi li qed jippruvaw jaqilbulna moħħna. L-aġenda tagħna diġà mogħtija u aħjar mid-dinjità u l-ogħla eċċellenza li jagħti Alla lil-mara minn taħassib imkien. Il-filosofija tad-dinja tagħtik l-irmiet. Alla qed jagħtik pjan illi bil-grazza tiegħu kapaċi twettqu. Ħajsir minni skont kemmtek. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now